Mill-1 ta' Lulju se jitneħħa l-obbligu tal-maskra fil-miftuħ għal sa massimu ta' żewġ persuni flimkien u li jkunu mlaqqma b'mod sħiħ. Dan tħabbar it-tnejn wara nofsinhar waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn sar magħruf ukoll li sa 2 filgħaxija kellu jintlaħaq il-herd immunity f'pajjiżna. Dan ifisser li sa 70% tal-adulti f'pajjiżna jkunu ħadu imqar l-ewwel doża tal-vaċin. Sa issa ftit aktar minn 50% taż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u 30 sena irreġistraw għat-tilqima. Mhux magħruf kemm tlaqmu fil-faxxa ta' bejn it-30 u l-40 sena. Intant ġie kkonfermat li fil-ġimgħat li ġejjin se jkunu qed jinħarġu l-vaccine certificates, ċertifikati li jikkonfermaw li persuna hija mlaqqma b'mod sħiħ. Dan se jkun disponibbli b'mod diġitali kif ukoll b'mod fiżiku. Tul l-istess konferenza, d-deputat Prim Ministru der jiftaħ tieqa żgħira fuq il-possibilità ta' festi u attivitajiet tal-massa, iżda aktar il-qudiem mistoqsi mill-ġdid dwar dan u qal li ma nbidel xejn f'dan ir-rigward. Ma jfissirx illi fl-aħħar ta' Ġunju jew mill-aħħar ta' Ġunju le mhux se nirrilaxxaw xejn iżjed. Le ma kien hemm ebda tibdil f'dak li ħabbarna ġimgħat ilu la relatati ma' festi u laqqas ma' attivitajiet oħrajn. Ftit tal ilu Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmin Gawċi kienet ċara ferm li f'pandemija m'hemmx lok għal festi u attivitajiet tal-massa. Bħalma semmejt diġà il-mass events f'pandemija ma jkunx hemm posthom sakemm inti jkollok is-sitwazzjoni taħt kontroll. U allura bħalma semmejna diġà bħalissa mhux se jkun hemm mass events. Madankollu llum stess id-Deputat Prim Ministru Fern qal li għaddejjin diskussjonijiet mal-awtoritajiet tal-Knisja u l-stakeholders fil-qasam tad-divertiment dwar rilas ta' miżuri. Kien hemm xnijat li sa kważi l-aħħar terz ta' din is-sena u l-aħħar kwart ta' din is-sena mhux se jiġri xejn. Anke jekk fl-istess waqt qal li m'hemmx rilas ġdid ta' regoli. Fil-ħin tad-domandi l-Ministru tas-Saħħa ġie mistoqsi wkoll dwar l-anzjani u meta se jkun hemm rilas ta' miżuri fil-konfront ta' dawk fir-residenzi li sa issa jistgħu joħorġu biss f'attivitajiet organizzati mill-homes rispettivi u ma jistgħux joħorġu imqara l-passiġġata fil-viċin. Iżda Fern ma tax tweġiba dwar dan u tkellem biss dwar ħruġ fi gruppi. Kelliema f'dan il-qasam qalulna li l-fatt li l-anzjani għadhom ma jistgħux joħorġu waħedhom wara aktar minn 14-il xahar maqfulin ġewwa qed iħalli impatt negattiv ferm fuq is-saħħa mentali tagħhom fejn qed jikbru l-problemi u ma qalulna li l-anzjani qed jispiċċaw jintesew mill-awtoritajiet. Faxxa oħra tas-soċjetà li baqgħet ma ratx rilas fil-miżuri huma żgħażagħ li jattendu l-istituzzjonijiet postsekondarji jew l-università u li se jtemmu anke l-aħħar xahar tas-sena skolastika b'mod virtwali.